Milux rajt video fuq il-Facebook u smajt. Il-mistoqsija li nixtieq nagħmellek hi, il-Kristjan jista' jiġi msaħħar b'dak li jsegwi u jara? Il-Kristjan jista' jiġi msaħħar, ġifieri influenzat b'mod ħażin minn dak li jisma' u jara. Eżatt. Mela, xi tajt il-Bibja? Grazzi da mistoqsija, mistoqsija tajba, sister. Grazzi mulej. Mela, morru fil-ktib ta' Galatin kapitlu 3, malaj. Galatin kapitlu 3. Ovvjament aħna meta ngħidu l-kelma imsaħħar skont il-mistoqsija li għamlet Tanja, tfisser li inti tiġi ġejja mill-kelma saħħar. Bl-Ingliż tgħidlek bewitched. Jiġifieri hemm spiritu ta' bewitching. Jiġifieri letteralment, jiġifieri tant qed tiġi influenzat b'mod ħażin li inti ma tibqax tara ċar. Jiġifieri b'mod dirett, meta xi ħadd jiġi msaħħar, b'mod dirett fisser li x-xitan f'dak il-ħin, jew f'dak iż-żmien, jew f'dak l-istaġun, jew ħajtek kollha jekk ma tinħeles, ikkapparralek qed jinfluenzalek ħsibietek. U din hija mhux tal-li hija realtà, tiġri ħafna u hija biblika u aħna mwissijin billi noqogħdu attenti. Mhux tal-li ma teżistix fil-Bibja bħalma saqsidni, tal-li anka l-iskrittura tgħidha ċara. Infatti morru hemmhekk fil-ktib ta' Galatin 3. Galatin 3 kienet knisja kristjana fejn irċevu il-Vanġelu Pawlu l-Apostlu, pritkalhom il-Vanġelu, kienu l-biċċa kbira kienu Lut, il-background tagħhom kienu Lut, kienu taħt il-liġi ta' Mosè, u semaw il-Vanġelu tal-Grazzja, dak li inti tisma' hawnhekk kull nhar ta' erba', nhar ta' sibt u nhar ta' ħadd filgħodu. U bil-Bible College u bit-televiżjoni b'kollox. U wara ġaralhom għaliex spiċċaw ta' widen u bdew jisimgħu Vanġelu differenti. Fil-ktib ta' Galatin kapitlu 1 minn vers 6 sa 9, Pawlu jgħid li hemm xi ħud li qed jippritkaw Vanġelu differenti u mhux jgħidulhom isimgħu kollox biex titgħallmu xi ħaġa, anzi jgħidulhom għodu attenti għax ħadd iżvijaw. U wara x'jgħid hawnhekk fuq rigward il-kelma li xi ħadd jiġi msaħħar. Jiġifieri inti direttament taħt seħer. You're actually, there's a witchcraft working on you. And guess who it can happen to? Christians too. U anke lil min tista' tiġrilhom ukoll, lill-Kristjani wkoll. Ara x'inhu ġej. Ja Galatin, vers 1. Ja Galatin bla moħħ. Min saħħarkom billi mortu anta xorti. Biex ġew imsaħħra. Biex ġew imsaħħra daw il-Kristjani li kienu mimlija bl-Ispirtu Santu? Issa taħseb li importanti toqgħod attent x'tisma'. Thank you, sister, ta' dik il-mistoqsija. Ja Galatin bla moħħ. Min saħħarkom bi kliemu? Intom li Ġesu Kristu kien pinġa msallab qudiem għajnejkom, dan biss irid naf minn għandkom. U prattikament jibda jċanfarhom bħal missier bħal ma jċanfar il-ulidu. Mela li kieku din l-iskrittura hija waħida iżolata tiġa biżżejjed għalija. Imma believe it or not fil-Bibja miktar. Morri fi ktib ta' Atti tal-Apostli kapitlu 8. Atti 8. Mela minn vers ħanaqra naġġel ħalli nasal għal punt, vers 4. Hawnhekk għandek il-Kristjan Evanġelist Pawlu, l-Evanġelist Filippu marġu l-belt ta' Samarija fejn anka naraw fil-Vanġeli anka Ġesu kien mar. Infatti dil-belt kien hemm fejn dik il-mara is-Samaritana ġiet u Ġesu mar jitkellem ħdejha f'ħdej il-bir, mbagħad qalet lil poplu, mbagħad dik il-belt wara għaddew xi żmien mid-dera li bosta ġew imsaħħra wkoll. Ara xejn xtejt. Vers 4.
Imma dawk li xterdu bdew ixandu l-kelma kull fejn marru. Filippu niżel fil-belt tas-Samarija u xandar lill-Kristu lin-nies tagħha. Sa dinġi Samarija kienet tiġà rat il-Ġesu, semat il-Ġesu ftit snin qabel. Il-mara Samaritana kienet dik il-mara li marrettejt is-Samaritani kollha ejja waraw il-ġaħat ħafna kbar minn Abraham, minn Ġakob. Ġwanni 4, minn tifittixa. Il-folol tan-nies fema waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu. Mela daw sema bdew jisimgħu is-Evanġelu. Meta kienu jisimgħu u jaraw il-mirakli li kien jagħmel, kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena ġo Samarija. U dawn bajjad kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħra. Mifluġa jew tsopob kienu jitfiqu. U kien hemm fer kbir f'dik il-belt. F'dik l-istess belt kien hemm raġel jismu Xmun. Dan kien ilu jagħmel isħarijiet. U jġennen lin-nies tas-Samarija u jgħidilhom li hu x'kien mela kif kienet isaħħarhom? Ikliemu. U jgħidilhom li hu xi ħaġa kbira u l-koll bil-kbar. Maturi, irġiel, nisa. Sażar kienu jisimgħuh bil-ħerqa. Għax kienu jgħidu dan il-bniedem huwa l-qawwa tal-Alla. Da saħħarta. U jgħidulu l-qawwa tal-Alla, mhux il-qawwa tad-demonju, il-qawwa tal-Alla kienu jgħidu. Kienu jisimgħuh għax kien ilu ħafna jġenninhom. Jġenninhom il-kelma jġennen, il-kelma ġenn ġejja mill-kelma demonju. Kontu tafuha? Ġejja mill-kelma ġinn. Biss ħarit jew kif kien mela sena ftit. Mela issa Galatina għandna knisja taħt seħer, hawnhekk għandna pajjiż sħiħ taħt seħer. U biex imsaħru b'dak li semgħu. Għaw Malta għandna bosta nies imsaħħra bil-politika. Bħalissa turrun imsaħħra. X'inhu l-kwestjoni mela? L-ewwel Timotju 4 morru hemm malajr. Biex intom tifhmu is-serjetà li Alla jitkellem biha li le ma nismax il-kulħadd u le ma nismax kollox. Le ma nismax lilek, mhux ħan nisimek u għax ibgħat l-messaġġ mhux nirrispondi l-għanas. M'għandix ħinx naħli. U intom tafu li hemm ċertu nies li ifqu isimgħuhom. La like, la friend, nothing. Zero. You're not my friend. I love you just like I love my enemies and the outcast. Because I hate nobody, but you're not my friend. Neither physical friend nor Facebook friend. You're not my friend. Għax inti qed issaħħar in-nies biex kisser il-Knisja ta' Kristu. Dak li xi darba bnejt inti stess qed tibra f'farku għax għamik l-għadu u taħseb li għadek tara u bħalma qallhom Ġesu, intom omja ma tafux intom omja mela għalikom li taraw, ma x'intom taħsbu li taraw iktar intom omja. Vers wieħed tal-ewwel Timotju 4, isimgħu għad il-kelma qaddiesa tal-Alla. L-Ispirtu jgħida, l-Ispirtu Santu jgħida ċar li fl-aħħar ta' żminijiet, kemm minnkom temnu li aħna fl-aħħar ta' żminijiet, mela kulħadd jgħid dan qed jgħid għalija. Dan qed jgħid lili. Ma jgħid dak ta' dek, dan jgħid lilek, oqgħod attent. Toħodix for granted li qed jirreferja xi ħadd ieħor li qed jgħid għalik. L-Ispirtu Santu jgħidha ċar li fl-aħħar ta' żminijiet xi wħud jitbedu mill-fidi. U jsiru Buddisti, Musulmani, Atiji. Le, mhux għalhekk. Għalkemm vera u minn sar hekk. Ma mhux għalhekk ta' jitbedu. Isimgħu, jitbedu mill-fidi u jagħtu widen
Kemm minnkom xi darba rajtu l xi ħadd xi spirti jippritkaw? Għaw xi ħadd minnkom rajtu xi grupp spirti jippritkaw? Mela minn għax isimgħu hawnhekk tgħidlek li daw jagħtu widen għal spirti qarrieqa u għal talim tax-xitan. Intom xi darba rajtu x-xitan jippritka? Intom tafu li xi ħadd li mar xi x'imkien fejn jisma' x-xitan u l-ispirti jipritkaw. Għandkom turrum minnkom fuq il-Facebook tagħkom. Mela l-ispirti ħżiena jistgħu jiġu trasmessi permessi dak li jiġi mintqal. Bħalma l-Ispirtu Santu jiġi trasmess minn bniedem talla midluk minn Alla, sottomess taħt l-awtorità qaddisa nwaqfa minn Alla u n-nies minn flok jiġu oppressati jiġu mfejqa. Mela oqgħod attent x'tisma' u oqgħod attent il-min tisma'. Imma pastor, għax xi ħasra qabel tant kien tajjeb, tant kien jipprika sew. Issa m'għadux. Anything new? Salamon kien beda tajjeb, kien midluk minn Alla u spiċċa posedu bid-demoni. Anka Ġuda kien Ġuda li kien Kristu għażlu, kien midluk mill-Ispirtu Santu imma rkeċċi xjaten biex imbagħad intela biex jagħten. Għaw pastors li ġalhom hekk, għaw fijiet fid-dinja ġalhom hekk, għaw assessin li ġalhom hekk, qed tiċċassa mela wake up ta' qalbi, pax tiċċassa. Tibqax tiċċassa. Hija r-realtà tal-ħajja u hija twissija ta' mħabba minn Alla lil poplu tiegħu li jridu jibqgħu salvati sal-aħħar. Le b'xejn ma niċċassa, b'xejn. B'xejn ma niċċassa. Dawn jisfgħu hemm qarqa minn nies giddiba li għandhom il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza tagħhom. Biżżejjed tajtkom 3 passaġġi kważi, mhux 3 skritturi jew 3 versi, 3 passaġġi. Ora studjawhom. Mela. Iva, in-nies, mhux biss in-nies, infatti għandek l-ewwel ħanarikom l-aħħar skrittura, sorry. Morru l-ewwel Ġwanni. L-ewwel Ġwanni, ha. L-ewwel Ġwanni 5 vers 18. Ara xi dejt l-iskrittura? Aħna nafu li kull minnhom wielet minn Alla ma jidnibx jew ma jaħkmux id-dnub. Jew ma jgħix fil-ħajja tad-dnub. Imma l-imnista minn Alla Ġesu Kristu jħarsu mid-dnub u l-ħażin ma jistax imissu. Bidejh. Nafu li aħna ġejjin minn Alla. U li d-dinja kollha qiegħda taħt l-influenza idejn il-ħażin. Mela, sa ċertu punt b'mod ġenerali kull min mhuwiex imwieled ġenwinament mill-ġdid ta' Kristu huma msaħħra. Bħalma kienu fil-belt tas Samarija, il-belt kellha kienet imsaħħra. Kif ħarġu minn taħt is-seħer? Billi semgħu il-Vanġelu tas-salt jiġi pritkat u l-isem ta' Ġesu Kristu molli. U dew jisimgħu li hemm lill-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ġiet imxandra biex issalva. Il-mument li jiġi pritkat il-legalizmu, x'nilbes x'niekol li ma' ġurnata, kollu legalizmu. Kollu legalizmu. Issa, kull li trid. Marata ma tagħmelix suġġett ta' salvazzjoni, jew suġġett ta' qdużija. Il-bes li trid, imma il-bes deċenti. U jimil Alla kull jum minn fil-filosofija. Ix-xierek meta trid, għalkemm hemm ġranet fil-Bibja tgħidlek li kienu jixxierku kienu jiltaqgħu għalkemm kien hemm żmien kienu jiltaqgħu kuljum. U nista' ngħidilkom dil kien jisa kuljum jiltaqgħu. Għax jew talb, jew Bible College jew service. Sewwa ġifieri din il-Knisja żgur qed nagħmlu bħala tal-Apostli minn dak il-lat. Sewwa, imma apparti minn hekk. Moħħkom hemm. Okay. Nispera li din il-mistoqsija ġiet irrisponduta. ċari issa? Jista' jiġi l-bniedem imsaħħar? Jista' jiġi l-Kristjan imsaħħar? 1000%. Mela timpressjonawx ruħkom b'ħafna li jaħsbu li huma bravi. Qegħdin f'diżobbedjenza,
ribellioni u gburrija. Imma jaħsbu li huma umli.